Qed kompli tikber il-kontroversja dwar il-bidla fid-direzzjoni ta' traffiku fit-triq Fleur-de-Lis, manuvra li saret fi żmien l-elezzjoni ġenerali u li jitqajjem rabja kemm fost residenti ta' Birkirkara kif ukoll dawk ta' Santa Venera. Net News tkellem mas-sindku ta' Birkirkara Desiree Grek illi spjegat li kemm ir-residenti Karkariżi kif ukoll il-Kunsill Lokali ta' Birkirkara qatt ma ġew ikkonsultati dwar dan it-tibdil fit-traffiku li qed joħnoq l-akwata bit-traffiku. Is-sindku ta' Birkirkara spjegatilna li l-Kunsill Lokali bagħat komunikazzjoni uffiċjali lill-awtoritajiet konċernati fejn talab kjarifiki dwar ir-raġuni wara din il-bidla kif ukoll jekk sar studju ta' traffiku jew konsultazzjoni. Fir-risposta tagħhom Transport Malta qalu li l-bidla saret għal raġunijiet ta' sigurtà, madankollu residenti qed jistaqsu kif din is-sitwazzjoni issa qed titqies bħala perikoluża meta l-snin twal it-traffiku fiż-żona kien ilu miexi bl-istess arranġamenti mingħajr ma qatt qajmet il-ħtieġa għal bidla daqshekk drastika. Huma qed isostnu l-argument tas-sigurtà qed jintuża bħala skuża biex tiġi ġustifikata d-deċiżjoni li jittieħdet mingħajr konsultazzjoni serja ma' residenti u mal-Kunsill Lokali ta' Birkirkara. Il-Kunsill sostna li minn mindu daħlu fis-seħħ dawn l-arranġamenti l-ġodda qed jirċievi ammont konsiderevoli tal-menti mingħand residenti li qed jesperjenzaw diffikultajiet fl-aċċessibilità ta' kuljum. Skont ir-residenti tal-Akwata bħalissa l-unika triq li minna wieħed jista' joħroġ minn triq Salvu Bsajla lejn triq Fleur-de-Lis hija triq Sant'Elija, sitwazzjoni li qed twassal għal aktar konġestjoni u inkonvenjent kemm ma' residenti ta' Birkirkara kif ukoll għal dawk ta' Santa Venera. Il-Kunsill Lokali ta' Birkirkara qed jinsisti li l-kwistjoni għandha tiġi diskussa mill-ġdid mal-partijiet kollha involuti sabiex jinstab bilanċ bejn is-sigurtà u l-ħtiġijiet tar-residenti.